B'investiment totali ta' kważi 2 miljun euro u nofs u ħidma ta' madwar sena u nofs, se jinfetħu mill-ġdid il-ġonna tal-Argotti mifruxa fuq medda ta' 200 tomna art b'valur ambjentali kbir. Dawra f'dan is-sit tur il-ħidma sfiqa li twettqet, pavimentar u swar notfa u miżmuma tajjeb, kif ukoll pjanti u siġar kurati. Il-perit tal-proġett Rodrik Spiteri tkellem dwar bosta sfidi li ħabtu wiċċhom tul ix-xogħlijiet fosthom l-eruq ta' xi siġar li kienu qed jimbuttaw il-ħitan tas-sur il-barra. L-iktar soluzzjoni faċli kienet li jinqalaw is-siġar biex l-eruq ma jkomplux jagħmlu ħsar, iżda flok sar hekk iddeċidejna li niżmantellaw il-ħajt ġebla u ninnumerawh, jinbena ħajt tal-konkos li jipproteġi s-sur minn l-eruq tas-siġar isiru anti-rooting membrane ukoll mas-siġar u jerġa' jinbena s-sur kif kien oriġinarjament ġebla wara ġebla. Permezz ta' sena kbira u b'sistema innovattiva, ġie mħares il-wirt storiku u anke s-siġar ta' dan il-ġnien. Ġnien li kien ilu l-fuq minn 100 sena qabel ma nbidel fi ġnien botaniku fl-1855. Il-perit Spiteri spjega kif ir-riġenerazzjoni tal-ġolna botaniċi bdew f'April tas-sena li għaddiet, filwaqt li r-restawr u t-tindif tas-swar u l-ħitan tal-madwar beda f'Settembru ta' qabel. Kien notat kif dan il-ġnien kienu neqsin is-servizzi ta' dawl u ilma. Ħajkonna servizzi ta' dawl mal-ġnien kollu ħajkun imdawwal bil-lej, servizzi ta' irrigation, servizzi ta' CCTV cameras ukoll għaliex sfortunatament bħal kull post ieħor dan il-ġnien ġie vandalizzat ukoll u saret sistema ġdida ta' irrigazzjoni. Dan flimkien mat-tiswija ta' 3 funtani eżistenti li waħda minnhom biss kienet taħdem. Barra minn dan, il-faċilitajiet sanitarji li qabel kienu fid-dħul tal-ġnien iċċaqalqu għal post inqas prominenti. Il-perit Spiteri spjega li minkejja li din il-parti tal-proġett lestiet, dan kollu huwa parti minn proġett ikbar għal din iż-żona, hekk kif l-Argotti jinsab imdawwar b'ġonna oħra fosthom il-ġnien ta' San Filippu fejn sar xi restawr fuq il-funtana ta' Unjakort. Hemm il-ħsieb li dawn iż-żewġ ġonna jkunu maqudin flimkien b'investimenti ieħor iktar il qudiem u jsir proġetti ieħor li jaqgħad daw iż-żewġ ġonna biex ukoll ikun riġenerat ukoll il-ġnien ta' San Filippu. Dan bil-ħsieb li fil-ġejjien jsir proġett li jiġbor flimkien anke il-mal u l-ġnien tal-Bonsija. Bekk issa il-pubbliku jista' jgawdi dan il-ġnien fi sbuħija kollha tiegħu bil-ħsieb li ż-żona kollha tingħata l-glorja li jistħoqilha.